Fl-okkażjoni ta' jum l-om, One News iltaqa' ma' omm imġarba Carmen Camilleri li minn barra żewġ tibniet għandha wkoll ġuvni ta' 39 sena. Irrakkuntat magħna is-sagrifiċċji li għamlet għall-ulieda kemm is-sagrifikat ħajjitha u ħina għal ġid tagħhom u qaltilna li fejn jidħlu huma ma ċedix pulzier. Minkejja dan, Carmen qaltilna li daqet l-imrar tal-ħajja minħabba l-vizzju li waqa' fih bina tant li f'xi waqtiet kienet tħossa li d-dinja se taqa' fuqha. Ma setax jaċċetta u meta konna ngħidulu bħal speċi niġbdu l-attenzjoni fuq ix-xorb, kien jgħidli u issa naqsu, issa naqsu, u jiena dejjem kont ngħidlu. Għandna bżonn ninfittxu xi tip ta' għajnuna professjonali. Carmen kienet tilfet il-fiduċja li x'darba bina qatt joħroġ mill-problema. Saħansitra meta kienet tarah f'dik is-sura kienet tħoss li dak mhux bina li tant rabbit bozza. Kont narah qiegħed jinqered u l-biċċa li aħna qegħdin naraw xi qed jagħmel u s-sitwazzjonijiet kien jagħmel ta' barra minn hawn, jiġifieri x'in ikun taħt l-effett, kien ikun veru gravi, kien ikun aggressiv. Safety konna xejn ma kienet tajjeb. Imma u ma kienx ikun qed jara, allura hu kien jgħidilna din qiegħda f'moħħkom. Intom qegħdin taġbuha għax hu x'in jixrob jiġi taħt l-effett jagħmilek ammont kbir ta' sigħat rieqed, mbagħad inqum jinsa kollox, jinsa totalment jinsa ma jkunx jaf minn xiex għadda. Carmen kellha qatt ta' biżgħat fosthom li x-xorb kienet jagħmillu ħafna ħsara għal saħħtu. L-alkoħol kienet jaffettwa lill-familja kollha. Ġieli kienu kurri qed jaqgħu fuq is-sodda nkunu fuq isfel nisimgħu bum. Il-ħin kollu ġew sejra nittawallu biex naru x'qed jieħu nnifs. Kien ikun aggressiv, daqqa jħabbat mal-ħajt u daqqa jħabbat rasu mal-ħajt. Ħafna għajjat, ħafna sorbi u ħafna ġiliet. Ħajjat Carmen tul dawn is-snin ma kienx wartu żgħar imma qatt ma qatet qalba minkejja l-isfidi u d-diffikultajiet li sabet ruħha fihom bla mistenni. It-tifel ma kienx joħroġ jixrob barra aħna. It-tifel kien jixrob ġewwa fil-kamra tiegħu. Jiena għalaq fil-kamra tiegħu, xorb jaħbih kullimkien, taħt is-saqq u fil-gwardarobba. Dulur ewlieni għal din l-om kien li bina kien jemmen li l-flixkun u x-xorb kienu ħajtu. L-unika relazzjoni li għandi il-flixkun u veru il-flixkun kien għax da kien jagħti kasna, la nistgħu nitkellmu miegħu, la jagħti kasħutu, xejn ma kien. Imbagħad iddeċida waħdu li jidħol jagħmel il-programm. It-triq dejjem kienet għat-tela, ħajjed bina u tal-familja tagħha kienu fidlam. Għaldaqstant fitxew l-għajnuna professjonali. Wasal iż-żmien li anke bdejna nieħdu l-family therapy u mbagħad il-koll flimkien maħutu u l-familja kollha biex nerġgħu nibnu, ridna jisna ħanerġgħu nibnu familja mill-ġdid. Dat-tifel konna tlifnieh kulħadd kien tilfu totalment. We had to be cruel to be kind, jiġifieri li kellna nagħtuh deċiżjoni li ma jistax jibqa' d-dar. Għax safety għalina ma kienet xejn tajjeb, kien ikun ħafna aggressiv. Dik weġġajt ħafna biex ħatta. Wara 14-il sena li l-bina illum tista' tgawdih lura wara li ħareġ mill-problema tax-xorb fi programm ta' sena u xarejn grazzi għas-servizzi offruti mill-Fondazzjoni Setqa. Carmen kellha wkoll messaġġ għal dawk l-ommijiet bħala li forsi bħalissa għaddejjin minn xi kalvarju tal-ħajja minħabba wliedhom. Jiġifieri ifittxu l-għajnuna huma wkoll ta' professjonisti. Għaddejna batejna ma forsi għad tiġi żmien ukoll ħalli jekk il-bambin irid huma wkoll forsi qed ikollhom dal-mument li llum nista' ngħid with flying colors. Sissa x'jiena kuljum ngħid illum baqa' tajjeb. Noħduha ġurnata u taqtawx qalbhom.